Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, tħabbar li dan ix-xahar mistennijiet lesta l-proġett ta' restawr li qed jsir fuq il-Knisja l-Qadima tas-Salvatur f'Ħallija. Dan il-proġett hu wieħed minn numru ta' proġetti magħżulin fl-iskema tal-Kunsilli Lokali u kien ġie propost mill-Kunsill tal-istess lokalità. Il-Ministru Bonnici enfasizza fuq l-importanza ta' xogħol bħal dan li għandu l-għan ewlieni li jippreserva u jipproteġi l-wirt patrimonjali importanti u imprezzabbli tal-istess raħal. Din il-Knisja, li tmur lura numru ta' snin, kienet tintuża bħala dik parrokjali għal madwar seklu. Il-kopla tagħha kienet imbniet merfuqa l fuq mis-saqaf biex bekk, għall-ewwel darba, fl-istorja tal-arkitettura Maltija, setgħu jitqiegħdu twieqi taħt il-kopla biex jidawru l-Knisja. Ix-xogħol kollu, mid-dokumentazzjoni tas-sit, l-applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar sax-xogħlijiet tar-restawr saru kollha mid-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni. Il-perit ta' dan il-proġett, Marka Zoppardi, f'kumment li ta' spjega fid-dettall dak kollu li qed isir fuq din il-Knisja. Xogħol li inkluża l-bdil ta' ġebel, partikolarment fil-partijiet baxxi, jew nkella mal-gwarniċa ta' fuq, ma wkoll xogħol ta' tiswija u xogħol estensiv ieħor li sar fuq il-bejt. Il-bejt huwa tad-Deffun, għamilna xogħol estensiv fuq il-bejt, fuq il-kopla, sar salib ġdid fuq il-kopla wkoll. Il-Kappellan Feder Joe Cilja komplejt li dan ix-xogħol u parti minn kullana ta' proġetti ta' restawr. Dan bilan li nkomplu ngawdu minn dak li bnew mis-sirijiet qabilna. Fil-fatt restawrajna kemm il-kappella Knisja tal-Madonna tal-Mirakli, restawrajna l-kappella ħelwa ngħidula kappella tal-Bellija, id-dedikata il-twelid tal-Madonna tal-Vittorja nsibuha. U wara dik kien imiss ukoll il-Knisja li hija l-parroċċa l-qadima ta' Ħallija li għal hawnhekk hija xi ħaġa għażiża ħafna. Il-Ministru Bonnici, fil-kummenti tiegħu, semma l-importanza ta' kollaborazzjoni bejn il-Gvern ċentrali u dak lokali biex il-poplu jkompli jieħu l-frott ta' xogħol bħal dan. Allura ridna li jitfit mal-Kunsill Lokali ta' Ħallija nirrestawraw l-esterjur ta' din il-Knisja biex kompli titgawda mill-ġenerazzjonijiet preżenti u anke dawk futuri. Fl-aħħar, is-Sindku ta' Ħallija wkoll irrimarka kif siti passati jistgħu jkomplu jitgawdew kemm il-darba nibqgħu nieħdu ħsiebhom. Tajjeb li ngħidu li din missierijietna tħabtu biex bnewwa u aħna qegħdin nibżgħu għaliha biex ta' warajna ikomplu jgawdu wkoll. Preżenti wkoll għall-okkażjoni kien hemm membri mill-istess Kunsill Lokali.